Il-qsil ta' Raymond Caruana 35 sena ilu jibqa' kull mument iħeġġiġna naħdmu għad-demokrazija, l-liberta vera u għas-saltna ta' dritt biex Malta timxi l qudiem. Jekk naħdmu il-koll flimkien, nistgħu għal darba oħra inqumu u lil dan il-pajjiż inwasluh fejn jixraqlu. Li jkun rispettat, li jkun onorat, li jkollu demokrazija b'saħħitha. Li kollu politika denja fejn il-politiku ikun tassew għaddej u mhux jinqeda bil-poplu biex hu jasal fejn irid. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wasal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kommemorazzjoni illi saret fil-Gażi Nazzjonalista tal-Gudja sabiex jitfakkar 35 sena mill-qtil politiku ta' Raymond Caruana. Raymond Caruana li jibqa' magħruf bħala l-Martri tal-Libertà kien inqatel tard bil-lejl b'tiri ta' submachine gun sparati minn karozza li nstaqet quddiem il-Gażin Nazzjonalista tal-Gudja li kien se jiġi inawgurat uffiċjalment ftit tal-jiem wara. Wieħed mit-tiri daħal mill-antiporta tal-bib tal-Gażin u laqat li Raymond Caruana u kien mit fil-post. Bernard Grech qal il-qtil ta' żagħżugħ Raymond Caruana kien il-kulminu ta' snin sħaħ fejn il-vjolenza tħallit tirrenja. Fejn anke ftit ta' snin qabel kien hemm il-qtil politiku ta' Karen Grech li wkoll kien il-bidu ta' snin ta' vjolenza li seħħew wara. Bernard Grech qal li matul din il-mixja vjolenti il-gvern ta' dak iż-żmien ħataf il-korp tal-Pulizija, l-Armata u x-Xandir Pubbliku fost oħrajn. Illum 35 sena wara għandna sitwazzjoni parallela li ma tistax tkun iktar ċara. Illum 35 sena wara għadna qegħdin niddiskutu l-awtonomija tal-istituzzjonijiet. Pajjiżna llum hu grey listed. Parti għaliex għandu istituzzjonijiet li flokamlu xogħolhom iddefendew għal darb'oħra lil min suppost investigaw. Sakemm ftit snin ilu bħal 35 sena ilu inqatlet Maltija oħra bħalna imbagħad wara ikkrolla kollox. Huwa fakkar li 35 sena ilu l-istituzzjonijiet tant ma ħadmux li ntużaw biex inħoloq frejma fuq Pietru Paul Busuttil li fuq ukoll kien qed jinħem pjan biex jeħilsu minnu baxbax. Illum ukoll għadna nisimgħu battentati ta' frame-ups u llum 35 sena wara għandna kabinett ta' ministri li instabħati l-aħwa, instabħati ta' responsabilità kollettiva fil-qtil ta' Maltija bħalna Defni Caruana Galizja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li 35 sena wara għandna Prim Ministru li lanqas huwa lest jiddiskuti il-proposta li ressa il-Partit Nazzjonalista sabiex il-Kumitat tal-Standards fil-Ħajja Pubblika jiena tas-saħħa li għandu bżonn biex membri parlamentari jibqgħu dejni tat-titlu ta' onorevoli li jġorru. 35 sena wara għandna sitwazzjoni fejn l-istituzzjonijiet pubbliċi għadhom bla tmexxija għaliex il-Prim Ministru injora kull isem li proponietlu l-Oppożizzjoni fost oħrajn dwar l-istituzzjoni tal-Ombudsman. Dan mhuwiex it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet li ħtieġ pajjiżna. Il-pajjiż mhuwiex il-Partit Laburista u lanqas il-Partit Nazzjonalista. Il-pajjiż huwa u għandu dejjem ikun il-poplu Malti u għawċi kollu. U dan il-pajjiż hija tħallas prezz qoli u qares ta' dan il-kollass tal-istituzzjonijiet. Maria Franca Lanza, Annet News.